Tajb, imissna issa naqraw minn Mattew kapitlu 24 minn vers 9 sa 14. Parti mill-diskors ta' Ġesu fuq l-olja taż-żebbuġ. U titkellem dwar x'nistgħu nippretendu, x'nistgħu nistennew minn ġenerazzjoni għall-oħra qabel jirritorna biex jiġborna fid-dan. Vers 9. Imbagħad se jitilqukom għal tribulazzjoni u se jiġġustizzjawkom u se tkunu mibgħudin mill-ġnus kollha minħabba ismi. U f'dak iż-żmien ħafna se jkunu offiżi u se jittradixxu l-xulxin u se jobgħodu l-xulxin. U se jtqajmu ħafna profeti folots u se jqarqu b'ħafna nies. Minħabba li l-illegalità tkun awmentata, tkun miżjuda, l-imħabba ta' ħafna se tiksaħ. Imma min jissapporti sa tmiem dan se jkun salvat. U dan l-Evanġelu tas-Saltna se jkun proklamat fid-dinja kollha bħala xhieda lill-ġnus kollha. U mbagħad se jiġi tmiem. Amen. Missija ta' smawiet ridulek ħajr talli anke tajtna din it-tħabbira tant importanti sabiex narfu nkunu realistiċi u narfu li iva ibnek Ġesu u għad-dawl tagħna li mexxina kemm mill-lix kif ukoll mill-imħarbat, kemm mill-faċli kif ukoll mid-diffiċli, frattant muli aħna nixtiequ li nibqgħu imqabdin miegħu li għaliex huwa l-ankra tas-salvazzjoni tagħna. Mingħajru maħna xejn, bih naslu. U għalhekk nitolbuk mulej biex tifissana l-ħarsa tagħna fuqu, għallimna nħobbuh, nħobbuh billi nobdu il-kmandamenti tiegħu, u nitolbuk ukoll mulej biex bl-istess mod il-żgħażagħ u t-tfal tagħna, ċkejknin tagħna wkoll ikunu mħarġin f'din il-mogħdija imbierka li twassal għal ħajja eterna. Amen. Ġesu beda biex jgħidilna x'nistgħu id-dinja minn xi ħatati li jkun hemm ta' terremoti u għaks u pesta u konflitti gwerer matul il-ġenerazzjonijiet. Issa idawrilna l-ħaqsa tagħna dwar x'nistgħu nippretendu aħna bħala dixxipli tiegħu illi nirċievu mid-dinja. Żgur m'aħniex ħanirċievu l-Premju Nobel għall-Paċi. Illa Ġesu qal li jiena ma ġejtx biex inġib il-paċi, ġejt biex inġib il-sejf. U minħabba l-lealtà tagħna lejh, iva, se jkun hemm ħafna każijiet u okkażjonijiet fejn ħanitlu f'konflitti anke ma' dawk li huma eżis għalina. Għalhekk għadni kemm tlabt kemm huwa importanti illi nkunu realistiċi. Mhux nitlu f'xi bużżieqa tas-sapun u maħniex kapaċi nevalwaw ir-realtà. Ġesu qed ipenġilna din ir-realtà qudiemna tul il-korsa ta' ħajjitna minn ġenerazzjoni għall-oħra. Il-vers 9 infatti jgħidilna se jitilqukom għat-tribulazzjoni, ġifieri għad-dbatija, għas-sofferenza, u saħansitra se jiġġustizzjawkom, jaqtawilkom għall-mewt. Il-ktieb tal-kant tat-talb fil-Knisja Anglikana isemmi l-armata nobbli tal-martri. Il-Knisja ta' Kristu hija Knisja tal-martri. Sal-ġurnata tal-lum għatem ħafna u ħafna aħwa mad-dinja kollha li qegħdin ibatu u saħansitra imutu għall-isem ta' Ġesu. Forsi aħna ingħatatilna pjuttost faċli, imma jista' jkun hija faċli minħabba l-fatt li maħniex voċiferi biżżejjed, maħniex nwasslu l-messaġġ biżżejjed. Aktar ma nurux aħna tista' toħodha bħala bonfatt. In-nies aktar ħajoboduk. C.S. Lewis infatti jgħid li jekk tixtieq reġjun komda tagħżilx il-Kristjaneżmu. Hemm ħafna reliġjoni oħra x'tista' tagħmel, ma jekk trid reliġjon vera, l-unika reliġjon vera hija l-mogħdija ta' Ġesu. Il-fidili kollha jistgħu allura skont
il-kelma ta' Ġesu illi nistennew gwaj, fixkil, oppożizzjoni, ħbit dirett fuqna. Matul il-pellegrinaġġ tagħna fuq dil-art qatt maħna se nsibuha komda jew faċli. Pellegrinaġġ mhux piknik, pellegrinaġġ mhux divertita. Bħalissa huwa l-jum tat-taqbida. Tiftakru l-istampa grafika li jagħtina Ġwanni fl-Apokalissi illi ipenġi il-Knisja bħala mara u l-Xitan bħala dragun aħrax u kiefer illi qed jipprova jarraqa bl-ilma li joħroġ minn fommu, ma Alla jieħu l-mara bil-ġwienaħ u ipoġġiha fid-deżert u hemmhekk imantinija u joħsiebha għal 1260 jum. Alla kapaċi jipproteġina, Ġesu qal intom jiskom naċ fost l-pub. Però Alla bl-omnipotenza tiegħu jipproteġina u rridu jew ma rridux irridu ngħaddu mill-fiera tal-bluwa. Minn din-dinja rridu ngħadduha, rridu ngħaddu minnha. Hawnhekk mhux darna, ma rridu ngħaddu minnha. Tafakar l-istorja tal-avvanz tal-Pellegrin, għandek Kristjan u Fidil illi sabu ruħhom f'din il-fiera tal-fruwa u n-nies bdew jiffittawhom biex jixtru l-ingan u s-ser u l-immoralità. Kien hemm suq sħiħ ta' affarijiet li setgħu jixtru. U dawna bdew isoddu widnejhom u jgħidulhom aħna nixtru biss il-verità. U minħabba l-stand li ħadu saħansitra tellgħuhom il-qorti, akkużawhom fals u Fidil spiċċa illi miet martri. Il-sofferenza u l-afflizzjoni huma semna. U ebda Kristjan ma jkun għaqli jekk jaħseb illi il-modija tiegħu se tkun fuq rubini, li se tkun faċli. Le. Minħabba il-fidi tagħna f'Ġesu l-Messija u minħabba l-lealtà tagħna lejh u lejn kelmtu se jkun hemm ostakli u kultant ostakli tal-waħx. Pawlu jgħidilna li aħna werrieta ma' Kristu u dik tinkoraġġina. Aħna werrieta eredi ma' Kristu. Jekk imbagħtu miegħu. Romani 8. Importanti. Illi ma nqfux f'nofs sentenza. Werrieta ma' Kristu jekk imbagħtu miegħu. Dawk li huma lesti illi ixamru l-kmiem jitlu għal-battalja. Dawk ma lesti illi iva hemm din it-taqbida illi f'oppożizzjoni kontra Satana, id-dinja wkoll ma nistax nippretendi illi tiġi tab li fuq spalti u tgħidli prosit, enti Kristjan per eċċellenza. Mhix għall-kuntrarju. Pawlu jgħidilna illi dawk kollha illi jixtiequ jgħixu ħajja pjetuża jew ħajja tajba fi Kristu Ġesu se jbagħtu l-persekuzzjoni, mhux forsi, jew probabbli, żgurissimu. Se jibqa' aktar ma inti fid-der tixxiplu lejal ta' Ġesu, aktar se taqla fuq wiċċek. Ġesu infatti jgħidilna fil-Ġwanni 15. Ftakru fil-kelma li qedtilkom jien. U hemm bżonn niftakruha. Hemm bżonn nżommuha fil-menti tagħna, il-sir mhux ikbar minn sidu. Jekk ippersegwitaw lili, għad jippersegwitaw lilkom ukoll. Għaliex għax aħna membri tiegħu. Aħna imseħbin miegħu. Ftit iktar tard ikompli jgħidilna fid-dinja għandkom il-tribulazzjoni. Ġifieri se jimmaltrattawkom, se jsawtukom fiżikament, mentalment, emozjonalment. Mhix se tkun mixja lixxa tagħkom. Ma Ġesu jekk xejn ma jippruvax jaħbielna il-verità. Ma jgħidilna x'nistgħu nistennew. Fid-dinja għandkom it-tribulazzjoni imma għamlu kuraġġ għax jiena ribt id-dinja. Għamlu kuraġġ. Nistgħu iva naffrontaw l-oppożizzjoni b'ottimizmu il għaliex finalment ir-rebħa hija tagħna. Ir-rebħa diġà bdiet meta Ġesu irxoxta mill-qabar mat-tielet jum u dik ir-rebħa Alla jagħtilna biex insarfuha f'servizz
u devozzjoni lejn Sidna Ġesu. Fatti Ġesu jgħid waħda mill-beatitudni tiegħu mberki meta n-nies jgħajrukom u jippersegwitawkom u jgħidu kull speċi ta' ħażen kontra tagħkom bil-gideb minħabba fija. Ifirħu u eżultaw, jiġifieri oqomsu bil-ferħ għax il-premju tagħkom huwa kbir fis-smawiet għax hekk ippersegwitaw lill-profeti qabilkom. Ġifieri aħna ninsabu fil-linja il-profeti mill-antik ġew immaltrattati. U l-istess ħaġa aħna li qegħdin issa nagħtu il-verità lid-dinja se nkunu wkoll immaltrattati. Il-qija tant tista' tisħon illi ssir insapportabbli. Versa xejdinna li f'dak iż-żmien ħafna se jkunu offiżi. Għal darb'oħra mhux wieħed l-awlin fula f'qara, ħafna se jkunu offiżi u se jittradixxu l-xulxin u se jabgħodu l-xulxin. Huwa kliem illi daħħalna f'qoxritna vera, di l-kelma mibeda li tkun mibawd, li taf li hemm nies li jixtiequ jagħmluk il-ħsara, jixtiequlek id-deni u jaraw kif jonżbuk biex ifixkluk. Iva, il-qija tista' tant tisħon illi x'jiġri mbagħad illi dawk Kristjani ta' Parsi u Kristjani ta' Parsi jew. Alla biss jaf il-qalb tal-bniedem, Kristjani ta' Parsi jitfixklu u jaw. Sansitra jduru kontra xulxin fatti ta' tradiment spirituali. Ħafna jkunu offiżi jitradixxu xulxin u se jobbodu lil xulxin. U il-periklu tant ikun ma jkunx biss periklu fiżiku imma wkoll periklu spirituali. Fiżiku ovvjament jekk xi ħadd ħajġi jsawtek jew għaddek ġo ħabs, qed tifhem. Ħafna nies Kristjani devot hekk ġralhom. Imma mhux dak biss. Minħabba ħajtqajmu ħafna profeti folots u se jqarqu b'ħafna nies, mhux biss oppożizzjoni kontra ġisimna, kontra r-ruħ tagħna wkoll. Illi ħajkun hemm il-qerq spirituali. Għalliema profeti sejħilhom li trid illi jippruvaw jingannaw ħaddieħor. U allura rridu ninviġilaw illi nkunu qassa tagħhom dawn in-nies kif inkunu l-aħjar qassa tagħhom billi l-eruq tagħna ikunu fil-font fil-kelma tagħna. Illi nistudjawha, naqrawha, nirriflettu fuqha individwalment mal-familji tagħna il-kol flimkien hawnhekk għax dak huwa l-aħjar safeguard kontra l-ingann spiritwali. Ġesu jkompli jgħidilna illi minħabba illi l-illegalità jiġifieri ħafna emil kontra l-liġi talla. Il-liġi talla titwarrab min-nofs, qegħdin narawha llum ġurnata, iva. U l-istess ħaġa fil-ġenerazzjoni ta' qabilna u ta' qabel u ta' qabel. U hekk ħajbqa' għaddej. Illi l-illegalità in-nies iħobbu l-illegalità. Iħobbu jisfidaw lill-Alla. Minħabba li l-illegalità tkun awmentata u miżjuda, multiplikata l-imħabba ta' ħafna se tiksaħ. Għax jiġri meta tara lil kulħadd ħsibu fih innifsu u x'jimpurtah minn ħadd ieħor, inti wkoll titħajjar tagħmel l-istess vera jew le. Allura Ġesu ikompli jgħid illi mi jissapporti sa tmiem dan se jkun salvat u dal-Evanġelu tas-Saltna se jkun proklamat fid-dinja kollha bħala xhieda lill-ġnus kollha u mbagħad se jiġi tmiem. Ninnotaw illi hemm żewġ linji illi qegħdin mexjin flimkien kontra xulxin, huma kontra xulxin, però mexjin flimkien u jiżviluppaw flimkien. Il-ħażen jikber, dik ħaġa negattiva, ma fl-istess ħin l-evanġeliżmu se jibqa' għaddej u dik hija xi ħaġa pożittiva. Nistgħu nippretendu illi d-dinja iva teħżien u fl-istess ħin l-Evanġelu tas-Saltna l-bxara tajba dwar Ġesu Kristu illi bil-mewt u l-xox tiegħu għalalna il-maħfra minn għand Alla, din l-aħbar it-tajba se tibqa' tkun imxandra u mwassla
fid-dinja kollha. Fid-dinja kollha. Għaddew 2000 sena u iva sar progress, l-Evanġelju jinsab xi ftit jew wisq fil-pajjiżi kollha tad-dinja. Xi ħaġa meraviljuża. Ġesu hawnhekk għandu raġun iva. L-Evanġelju qiegħed jiġi imwassal lill-ġnus kollha tad-dinja. Il-ħażen frattant jibqa' jikber. X'tip ta' ħażen hu? Pawlu jagħtina ritratt xokkanti tal-żminijiet li qegħdin ngħixu fihom. Fit-tieni Ittra' Timotju kapitlu 3 vers 1. Jgħidlu irrealizza dan illi fl-aħħar jiem huma mill-ewwel miġġa ta' Ġesu sat-tieni miġġa tiegħu. Dan l-epoka twila diġà għaddew 2000 sena, min jaf kemm fadal ma nafux kemm fadal. F'dan iż-żmien kollu f'dal perjodu ta' żmien se jiġu żminijiet diffiċli jgħidilna. Għax in-nies ikunu ħabbejjin tagħhom infushom iffissati fuq infushom. Ħabbejjin tal-flus, faħħarin, supervi, abbużivi, diżubbidjenti lil ġenituri. Qegħdin naraw dawn l-affarijiet fi żminijietna u żgur. Diżubbidjenti lil ġenituri, ingrati, mhumiex sagri, bla affezzjoni naturali. Bla affezzjoni naturali ġifieri li tasal biex mara toqtol lil-bina jew il-binta stess. Irrikonċiljabbli, ġifieri jiġġieldu ma' xulxin ma jkunux jridu jagħmlu paċi ma' xulxin. Jinfamaw mingħajr autokontroll brutali biex il-bniedem jasal biex anke jiggwerra kontra ħaddieħor. Joqtol xulxin. Ma jħobbux it-tajjeb, tradituri, inkuxjenti, ishom m'għandhomx kuxjenza. Imnefħa bil-gburija, iħobbu l-pjaċir aktarx milli iħobbu l-Alla. Għandhom il-forma ta' pjetà, ta' tjieba, imma jiġidu s-seta tagħha. Ġifieri dawn l-istess nies li huma imħassrin moralment, kapaċi jitkellmu reliġjożament. Kapaċi jiġu fuqek u jkellmuk b'lingwaġġ reliġjuż illi forsi jimpressjonawk ukoll. Ara daqsxejn l-ipokrizija tal-bniedem. Dan dejjem allura hemm il-periklu illi fil-soċjetà hekk illi l-qalb tibret, jidħol ċertu tieħ il-qalb u Ġesu qed iwassina kontra dil-possibilità illi ma nkunux bħal dak il-karattru fl-avvanz għall-Pellegrin illi meta sema dwar din il-belt smewtija Sion temm fuq qed eċċita ruħu u għallu ħaniġi miegħek lill-Kristjan, ħaniġi miegħek. U għallu ejja. U huma mexjin flimkien u jitħattu jsaqsih u kurjuż. Fid-daqgħu l-ħin waqgħu fl-għadira imtajna tagħtih il-qalb. U bdew jitħabtu tnejn kif joħorġu minna u għallu din dan li wetni kif ħareġ minna raġa' mallura d-dar. Ħafna nies hekk huma illi xi jibdew mexjin tul il-pellegrinaġġ ma jġobhomx. L-istess ħaġa formalista u ipokrizija żewġ karattri oħra illi meta raw qudiemhom din l-għolja saram, l-għolja diffikultuża biex tixxabbata. Il-Pellegrin qabad tila bil-mod kważi fuq rikobteħ għax kien diffiċli biex titlaħħa. Wieħed minnhom il-formalista mar minn din naħa, li oħra mar minn din naħa u t-tnejn spiċċaw fir-rovina. Meta lejdina d-dinja triq u inti tagħżel triq oħra, tista' tkun ċert li t-tmiem tagħha se jkun wieħed traġiku. Fl-istess ħin, Ġesu jgħidilna illi fuq dan l-isfond l-evanġeliżmu il-dixxipli tiegħu se jibqgħu jipproklamaw u jippubblikaw il-bxara tajba tal-Evanġelju mad-dinja kollha. Intrapriża mondjali kif Ġesu qal fil-bidu qabel ma tara l-ura fis-smewwiet, morru fid-dinja kollha. U x'għandu l-Evanġelju kull maħluq. Dan huwa proċess li għaddejjin minnu bħala Knisja jeħtieġ li nferraw l-enerġija kollha tagħna fit-talb u fil-missjonijiet. Illi naraw illi iva nies aħna konna taħt il-tirannija tax-xitan, taħt il-ħakma tad-dnub u l-lista. U dak l-istess esperjenza tagħna nixtiequ li ħadd ieħor ukoll igawdija. Dan iż-żmien bejn il-qawmien ta' Kristu sa t-tieni avvent tiegħu
mhux biss huwa żmien ta' sofferenza, imma wkoll żmien ta' grazzja. Alla qed juri grazzja għax qed joffri rikonċiljazzjoni miegħu permezz tas-salib. U da kollu fit-twettiq tal-profezija, hemm ħafna profeziji fil-Testament il-Qadim, imma ħansemmilkom waħda biss. Iżajja 49 vers 6. Alla l-missier qed ikellem lill-Messija tiegħu Ġesu. U jgħidlu ta' bilħaq u jgħid hi ħaġa żgħira wisq biex int tkun għaddej tiegħi. U biex tqajjem lit-tribujiet ta' Ġakob u biex iddawwa lura lill-preservati ta' Iżrael. Alla qed jgħidlu lil Ġesu illi ħadd irrestawra lill-Iżrael dik hija ħaġa żgħira wisq għax Iżrael kien ċkejken bħala poplu. Imma innotaw. Jien ukoll se nqiegħdek bħala dawl għan-nazzjonijiet ħalli tkun is-salvazzjoni tiegħi sa tar fl-art. Meta Eżajja kitibha din u n-nies qraw fi żmienu, nassigurakom li r-reazzjoni tagħhom kienet se tkun kif jista' jkun? Kif jista' jkun il-Messija ħajservi bħala dawl għan-nazzjonijiet kollha sa tru fl-art? Qegħdin naraw għallum il-ġurnata. Il-kelma tal-Alla hija fallibbli, il-profezija tiegħu hija ċertissima, Ġesu qal intom se tkunu xhieda tiegħi f'Ġerusalemm, fil-Ġudea, fis-Sammarija u sa tru fl-art. B'mod indirett jirreferi għad il-profezija. Sa tru fl-art. Allura, laħwa. Laqgħadu l-jum, laqgħat għandna l-opportunità ejjew nistinkaw. Alla apposta ma nformanix dwar id-data tar-ritorn ta' Ġesu. Biex nibqgħu fuq ponot subajna, viġilanti, qassa u fl-istess ħin ma nitasnux. Imma il-mandat li tagħna infittxu illi inwettquh. Għandna din l-istaljata serja, għandna task qudiemna. Għandna biċċa xogħol, u biċċa xogħol enormi illi il-Vanġelu inxandruh lill-poplu kollu. U rridu nibdew minn pajjiżna stess, vera? Tagħmel sens? Minn pajjiżna stess. Din hija r-rokna fl-għalqa tad-dwieli illi l-Mula jpoġġina fiha. Li għandna nies nafuhom, li tħaltu magħhom, dawn in-nies minn fomna jridu jisimgħu l-Evanġelju. U allura fil-waqt illi nistgħu nippretendu mibeda, aħna rridu nagħtu l-imħabba. U l-aħjar espressjoni tal-imħabba hija li dak li jkun tgħidlu bil-periklu li jinsab fih. Ftakru Ġesu x'qalilhom il-Fariżej, serpenti, nisa illifat, kif se taħarbu mill-kundanna tal-infern. Perswas li l-aħjar mod kif iħobbu n-nies huwa li nxandru l-Evanġelju. Waslulhom il-bxara tajba. U l-għura jħliċ nissapportu, jridu nipperseveraw, ma nattawx jisna, ma nċedux. Infatti Ġesu jgħid mi jissapporti sa tmiem, dan se jkun salvat. Mi jissapporti sa tmiem. Xi ħaġa laqala wkoll aktar kmieni f'Mattew 10. Issa meta Ġesu jgħid xi ħaġa hija bon fatt. Meta jirrepetija, x'jiġifieri? Meta jirrepetija. Aktar u aktar. Għandek ta' min jissapporti sa tmiem dan se jkun salvat. Se nissapportu sa tmiem għal raġuni waħda. Raġuni waħda. Meta nafu illi ħajkun hemm nies li opponuna u jfixkluna u jippruvaw waqqawna kif jista' jkun illi nkomplu sa tmiem għax Alla jippreservana. Alla bl-omnipotenza tiegħu kapaċi li ħarisna, kapaċi illi jipproteġina sa tmiem. U allura niesu x'jiġri. Dawn ikomplu leali lejn is-Salvatur tagħhom. Ġuda fl-ittra tiegħu jibdija billi jgħid li qed jikteb, isimgħuha. Qed jikteb lill-imsejħin Alla sejħilna ġifieri, maħbubin f'Alla l-missier u miżmumin għal Ġesu Kristu. Kemm sabiħa di? Aħna miżmumin għal Ġesu Kristu. La darba mixtrija bid-demm imprezzabbli tiegħu. Riskattati, illiberati mill-tnub, mill-kundanna. Alla qed jgħidilna jiena inżommkom għal Ġesu biex kunu l-għarusa tiegħu għal tul l-eternità. U fl-istess sitra infatti Ġuda jitkellem dwar il-periklu ta' għalliema foloz u appostati li pruvaw fixklu l-Knisja. Però kif jispiċċa? B'mod brillanti. Jgħid
issa dak li kapaċi jassiskom milli totru titfixklu ġifieri u jippreżentakom bla difett fil-preżenza glorjuża tiegħu b'eżultanza. Alla huwa dak illi se jifraħ bina illi għaddiena minn tant perikli, minn tant nases, illi wasalna biex nidru quddiemu u jifraħ bina b'eżultanza lill-uniku Alla Salvatur tagħna permezz ta' Ġesu Kristu, kun il-glorja, l-majestà, Alla jieħu l-kredtu kollu. Alla jieħu l-kredtu kollu. Għaliex ħajrnexxielna naslu bil-ħila u l-grazzja tiegħu biss. Biss. Aħna l-min sejħu Salvatur? Lil Ġesu Kristu. Vera? Ġieli se jaħt li jekk innifsek Salvatur tiegħek innifsek. Laqqas biss jgħaddilek minn moħħok. Imma ħafna Kristjani qishom jirraġunaw illi jridu jagħtu s-sem tagħhom. Ġesu għas-Salvatur. Ġesu għas-Salvatur. U f'dan aħna nifirru. Fi kliem ieħor li din ngħidu dan illi dawk verament imwielda mill-ġdid. Alla biss jaf dawk in-nies li huma mwielda mill-ġdid. Ma dawk illi huma mwielda mill-ġdid se jkomplu fil-fidi. Satmen. Din hija il-verità sakrosanta tal-Iskrittura, hemm min jopponija, hemm min ma jaċċettaħiex, imma din hija il-verità mbierka illi aħna nsejħula il-perseveranza tal-qaddisin. Dak li huma qaddisin, dak li Alla sejħilhom u ħafrilhom jibqgħu mexjin fit-triq. Jibqgħu mexjin fit-triq. Tertuljanu, wieħed mis-Santi Padri, seklu 3. Jgħid hekk ara. Ħadd mu għaref, ħadd mu fidil, ħadd ma jaċċella fid-dinjità ħlief il-Kristjan. U ħadd mu Kristjan ħlief min jippersevera sat-tmiem. Din hija verità magħrufa mill-bidunet li aħna rridu nħadnu. ħatkun Kristjan, ħaturi li inti Kristjan billi tippersevera. Tippersevera ġifieri. Minkejja t-tfixkil u minkejja l-ostakli, tibqa' għaddej. Tibqa' għaddej. Tibqa' miexi. Il-Kristjan huwa soldat ingaġġat f'taqbida. Mhux soldat fil-barracks qed jieħu l-kafè u fuq sotta komda, huwa soldat fit-taqbida. Il-Kristjan huwa pellegrin fit-triqtu lejn Sion. Pellegrin huwa wieħed li jgħaddi bil-ftit il għaliex il-mira tiegħu hija li jasal fit-destinazzjoni tiegħu. Il-Kristjan huwa dixxiplu devot, marbut ma' Ġesu Kristu, bħalma qal Pietru mhu għand min immorru, int għandek il-klim ta' dejjem. U aħna nemmnu u żguri li inti dak il-qaddis tagħna. Dik il-persważjoni tatina impetu biex aħna minn ġurnata għall-oħra inkomplu sejrin. Is-Santi Padri kien jħobbu jitkellmu ħafna dwar l-atleti talla. L-atleti talla, taf atleta, in-nies li kienu jibrillaw fil-mixja tagħhom ma' Ġesu. Kienu jsejħulhom l-atleti talla. Ħafna minnha maħniex atleti, bil-kemm nagħmlu xi eżerċizzju u b'ħafna nkejja, ma dawn ma l-atleti talla. Issa darba John F. Kennedy, il-President Amerikan li kienu assassinawh. Darba qal l-Amerikani huma sportiv ħafna. Jipprattikaw l-isport tagħhom mu fuq il-pultruna tas-salott tagħhom. Ejja, bil-birra ma ġenbhom jixorbu jaraw it-television xi logħba futbol. Dak huwa l-isport li jipprattikaw. Ma rridux ikunu hekk. L-atleta fejn issibu? Issibu fil-ġim, issibu fil-stadium, issibu bl-araq nieżel miegħu, issibu bad juġaw għax qiegħed jeżerċita ruħu. Għandu l-mira xiex illi mhux il-medalja tal-bronz, laqqas tal-fidda, tat-teb. Fi żmien l-Apostlu Pawlu kienu jagħmlu l-Olimpjadi. Ma nafx għadhom x'għaddejjin bħalissa. Kien għamlu u il-premju tagħhom kien ikun kuruna tal-liedna, bil-weraq tal-liedna, li wara ġimgħa kienet titbiel u tarmija. U Pawlu qal dawk jitħabtu għal kuruna korruttibbli. Kuruna ħadd tispiċċa.
imma aħna kuruna li ma tispiċċax, kuruna inkorruttibbli. Il-premju li hemm qudiemna għal darb'oħra ikompli jagħtina il-qawwa, l-inkoraġġiment biex nibqgħu għaddejjin sakemm attwalment nirċievu il-kuruna. U allura mhuwiex valla pena illi nieqfu jew nejjew, jew nitfixklu, jew nibdew nġiblu skużi, jew sebaħ jew tala. Le, il-Kristjan għandu mira waħda. Irid joġob il-sidu. Irid jibqa' għaddej mingħajr ma jmajna, mingħajr ma jċedi u hemm sejjaħ biex jissokta. Kompli. Ettu ġani esa kompli. M'għandix kompli. Inħossni irid nidħol kompli. Dik għal-attitudni tal-Kristjan. Illi avolja l-oppożizzjoni qalila, avolja n-nies joboduna, laħwa, il-grazzja tal-Alla hija suffiċenti għalina. Suffiċenti għalina. Il-bniedem jista' jiġħadlek l-imħabba tiegħu, l-imħabba tal-Alla li hija aktar minn biżżejjed. Meta Pawlu reġa' żar lill-knejjes ta' żmienu li kien beda hu stess. Jgħidlek fl-Atti 14 li dawna issodaw l-erwieħ tad-dixxipli, jinkoraġġuhom jibqgħu fil-fidi. Jiġifieri Luqa mill-Ministeru kollu ta' follow-up ma' dawn id-dixxipli li kienu għadhom fil-bidu, x'jgħidilna li jenfasizzalhom ibqgħu fil-fidi. Ibqgħu fil-fidi u jgħidu b'ħafna tribulazzjonijiet jeħtieġilna nitlu fis-salta tal-Alla. Pawlu ma ħebix wara subajh. Ma pinġilhom xi xenarju sabiħ kollu attrajenti, le, b'ħafna tribulazzjonijiet jeħtieġ nitlu fis-saltna tagħna. Aħna rridu nipperseveraw allura billi nkomplu noperaw fl-imħabba. Fl-imħabba u nissaportu fid-devozzjoni u l-lealtà tagħna lejn Ġesu Kristu. Il-Bibbja tagħmel enfasi kbira fuq l-importanza kemm huwa essenzjali illi ġrina xi ġrielna minix se naqla l-ħarsa ta' ruħi minn fuq Ġesu Kristu. Illi darba miet għalija u issa war xoxtat u qed jirrappreżentani fuq l-emniet tal-missier. Minix se naqla ħarsti minn fuq. Litra l-Ebrej kapitlu 3 jgħidilna illi aħna sirna sħab ta' Kristu. Sirna membri tiegħu nappartinu għalih ġifieri. Jekk ta' bilħaq iżommu sħiħ il-bidu tal-konfidenza ta' konferma sa' tmiem. L-aħwa, hemm lok għal xejtu l-preżunzjoni? La. U għat attent minn dak l-ispirtu ta' preżunzjoni. Taħseb illu ma jista' jiġri li xejn u ħadd ma jista' għalija. Taf laqdu kemm hu qalil hemm barra. Taf jew la. Kemm neħtieġu li kostantament neħbew taħt il-ġwenħajn eterni tagħna. Il-għax hu illi jrid jipproteġina. Il-Kristjan allura jekk ħanidu qiegħed fuq dajsa u r-rieħ ma jinfuħlux fil-luħ, x'jaqbad jagħmel? Jaqbad il-moqdif u jaqdef. Tgħidu bil-mod mixi bil-mod. Jaqdef. Ma jaqafx. Il-Kristjan jekk mhux kapaċi jiġri itsappab. Itsappab. Imma jibqa' miexi fid-direzzjoni tajba. Mhux jaqaf gandot u jibqa' rieqed hemm. Darba l-Kristjan tal-Avvanzar Pellegrin fil-bidu kien għadu b'dak l-entużjażmu u miexi jara 3 irġiel rieda. Wieħed minnu kien jismu As. Għadefhem. U għajjemu, oj! Umu! Intom Kristjan, umu minn hemm! U għallu dew jiddieħu bih u ħallina mur inti aħna nibqgħu hawnhekk qegħdin komdi. Stampa patetika ta' Kristjan ta' parsi. Illi għax għamel deċiżjoni darba jaħseb illi żejtu illi ħobżu maħbus u żejtu fil-kus. Dala, ħaniftehmu sewwa, il-perseveranza għal fatt li aħna nkomplu ma jfissirx li b'taħsek nimmeritaw is-salvazzjoni. Is-salvazzjoni diġà hija tagħna. Kristu diġà ħaffrinna. Kristu diġà laqana. Il-Bibbja tgħid illi aħna milqgħin fil-maħbub ibnu. Alla tagħna merħba fih danu. Imma bija Alla qiegħed jurina
qiegħed jagħtina prova konkreta, prova viżibbli, prova kontinwa li aħna verament nappartienu għal Ġesu Kristu. Verament aħna qegħdin ingawdu mis-salvazzjoni tiegħu. Ebrej 10 jgħidilna illi għandkom bżonn is-sapportu. Kull Kristjan għandu bżonn jissapporti. Sabiex wara tkunu għamiltu r-rieda tal-Alla, tiksbu l-weda. X'fadlilna nagħmlu x'hemm qudiemna, fadlilna li nagħmlu r-rieda kollha tal-Alla. Jekk Alla ħajslifni ma nafx kemm żmien, fadalli nagħmel ir-rieda tal-Alla. Wara li ntemm il-korsa tiegħi imbagħad nirċievi l-weda. Aħna maħniex minn dawk li jinġibtu lura għat-telfien qed jgħidilhom l-awtur. L-awtur konxju li hemm Kristjani li jibdew ma jkomplux. Għal aħna maħniex minn dawk it-tip ta' nies. Illi ninġibdu lura għat-telfien, illi nerġgħu marru lura fid-dinja. Imma minn dawk li għandhom il-fidi għal preservazzjoni ta' ruħhom. Meta għandek il-fidi, fidi mogħtija minn Alla, fidi maħluqa fik mill-Ispiritu Santu, fidi ġenwina. B'dik il-fidi tkompli. Illum naraw Kristjani li jibdew ma jkomplux, ovvjament dawn qatt ma kienu mwielda mill-ġdid. Bibet għamililna ċara illi n-nies imwielda mill-ġdid, iż-żerrija tal-Alla tibqa' fihom. Ma jistgħux jitimbu, ma jistgħux jiġu mmorru lura għal ħama u l-ħmieġ tad-dnub. Iż-żerrija tal-Alla tibqa' fihom. Alla jaf dak l-huma tiegħu. Alla jaf dak l-huma tiegħu. U dak l-huma tiegħu għandhom jitbedu mill-ħażen. Però ovvjament hemm nies li għandhom fidi temporanja. Pażerrija fil-parabola xut minna waqat mal-ġemp ta' triq jew fix-xewk jew fart baxxa ma setax niżżelleru. Ġesu qed jagħmilna konxi li iva hawn nies li għandhom fidi temporanja. Fidi li ħalquhom huma stess fihom infushom. Dik il-fidi. Titla x-xemx, tisraġ fuqek u dik il-fidi titbiel. Fatti Ġwanni l-Apostlu jgħid li hemm nies li ħarġu minn fostna. Darba kienu fil-Knisja, kienu jappartinu għall-Knisja. Ħarġu, telqu. Ċaw. Imma ma kienux realment minn tagħna jgħid Ġwanni. Għax kieku kienu minn tagħna, kienu jibqgħu magħna. Hemm l-evidenza li inti verament ersaqt lejn il-Golgota u hemmhekk irċivejt il-maħfra. X'inhi l-evidenza? Illi inti tibqa' tissapporti sat-tmiem. Kieku kienu minn tagħna kienu jibqgħu magħna, ma ħarġu sabiex ikun manifestat ikun muri ġifieri illi kollha kemm huma mhumiex minn tagħna. Laħ fil-istqarrija ta' fidi tagħna tal-1689 hemm kapitlu 17 jismu il-perseveranza tal-qaddisin. Araw ħaddar. Jien nipprova nfehmulkom illum u jekk Alla jrid il-ġimgħa d-dieħla. Però dan il-kapitlu ifissrilna b'mod konċis imma b'mod preċiż ukoll. Dwar din il-verità. Jibda jgħid hekk ara. Dawk li Alla aċċetta fil-maħbub. Hemm nies li Alla laqahom fih danu minħabba l-maħbub ibnu. Dawk li Alla aċċetta fil-maħbub u effettivament sejjaħ u qaddes bl-ispirtu tiegħu u tom il-fidi prezzjuża tal-mażulin tiegħu ma jistgħux jaqgħu mill-istat tal-grazzja la totalment u laqqas finalment. Qed inti notaw illi Alla tom il-fidi prezzjuża tal-mażulin tiegħu. Hemm nies li jiġu influenzati, jitħajru, jinteressaw ruhom, imbagħad wara ftit jista' jkun ħafna snin, jgħidu da mhux ħobs għal snieni. Abandonship. Jibdew jibirdu, jibdew sakemm finalment ma tarhomx iżjed. Però dawk li ingħataw il-fidi prezzjuża tal-mażulin tiegħu, dawn avolja kapaċi jitfixklu, kapaċi jaqgħu, però Alla iżommhom fis-salvazzjoni tiegħu. Ċertament jipperseveraw f'dak l-istat sa tmiem u se jkunu salvati eternament.
Għaliex ngħidu hekk? L-istqarrija tgħinna hekk u tgħidilna li hemm ħafna raġunijiet. L-ewwel waħda. Ikomplu sa tmiem il għaliex lotjiet u s-sejħa tal-Alla huma mingħajr indiema. Alla ma jtik xi ħaġa jħodilek lura. Ġesu qal dawk li jemmnu fija għandhom il-ħajja eterna. Ħajja eterna, ġifieri għall-eternità. Timmaġina li jħodilek lura? Mela ma kienx eterna. Le, dawk li jemmnu fija għandhom il-ħajja eterna. Tassew nidilkom min jemmen fija, min jemmen fija u min jilqa' kliemi u jemmen f'dak li batni għandu l-ħajja eterna. U ma jiġix għal kundanna, iżda jkun għadna mill-mewt għal ħajja. L-aħwa, għanna jekk nagħtu qotja li xulxin, jekk natik pittura, jew natik statwetta, tajjeb. U wara 15 niġi ngħidlek isma' jimporta tagħtili lura għax irid nagħtiha ħadd ieħor. X'tajt fuq kieku? Tajt kemmu taċċajt. Kemm taċċajt. Aħna ma nagħmluhomx lil xulxin bħala bnedmin fid-djufijiet kollha tagħna. Aħseb wara Alla. Meta jagħtina l-maħfra dik il-maħfra hija tagħna. Rumani 11 vers 29 id-doni u s-sejħa tal-Alla huma irrevokabbli. Kelma tqila li tfisser ma jittieħdux lura. Alla ma jieħux lura dak li jkun diġà tak. Jekk tagħna l-maħfra, dik il-maħfra hija tagħna għaż-żmien u l-eternità. Dik l-ewwel ħaġa. It-tieni raġuni għala Alla iżomna sa tmiem għalhekk jgħidilna, għalhekk jissokta Alla ikompli nissel u jsostnihom fil-fidi. Allora ma taħsbux illi aħna ħanibqgħu nemmnu u nafdaw f'Ġesu Kristu bil-ħila tagħna? Bir-riżoluzzjoni f'jakka tiegħi? Alla jsostnihom fil-fidi, fl-indiema, l-imħabba, il-ferħ, it-tama u l-grazzi l-oħra kollha tal-Ispirtu illi waslu għall-immortalità. Waslu biex aħna iva nitlu fil-preżenza tal-Alla u nkunu mill-qwej minnu. Ġesu illi itteskriva l-nifsu bħala l-verità, jienu għal-verità. Isma'w xi jgħid fil-Ġwanni 10. In-naċ tiegħi mhux in-naċ ta' Parsi. In-naċ tiegħi u jaf min huma n-naċ tiegħu. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni. Jiġifieri, meta tisma' l-leħen ta' Ġesu ġifieri, tobtih. Tkun tixtieq illi iva tonorah. Dak li jisimgħu leħni u jien nafhom u jsegwuni. Il-prattika regolari tal-Kristjan hija li jimxi wara Ġesu. Għalhekk aħna nsejħu dixxipli nimxu warajh u jien nagħtihom il-ħajja eterna. Nagħtihom minn issa. U b'ebda mod ma jintilfu qatt l-enfasi hawnhekk li hija enfasi doppja. B'ebda mod ma jintilfu qatt. U ħadd mu ħajaħtafhom li minn idi. Inkwantu l-futur Ġesu qed jassigurana li ħadd mu se jaħtafhom li minn idi. Għaż aktar quddiem fil-ġejjieni ħadd ma jaħtafhom minn idi. Missier li tagħhom li huwa akbar minn kulħadd. U ħadd mu kapaċi jaħtafhom minn id il-missier, garanzija doppja. Il-missier iżomna, l-iben iżomna, l-Ispiritu Santu huwa wkoll tripla. L-Ispiritu Santu huwa wkoll il-siġill, il-kapparra li Alla tagħna sakemm naslu għall-wirt sħiħ tagħna. Horatius Bonar kien predikatur ta' żmien ilu. Simgħu kemm jitkellem baqal hawnhekk. Jgħid it-triq imħarbta. U x-xemx tiżreġ fuqna. Kif nistgħu ma nkunux eżawriti u mifnija? Ejwa ħossuna għajjenin. Fil-mulej insibu grazzja għalla jiena, grazzja li tollina u tinvigorana, grazzja li żomna milli noxew, grazzja li tissupplixxina bil-manna mis-sema u ilma mill-blata mill-quta. Nirċievu l-grazzja u nistejqru. Lejja fil-qalb u d-debolizza fid-drieħ jitilqu. Ma neħtieġu ebda fresket soħra. Ġesu huwa biżżejjed.
il-modija tista' tkun raffa, mudlama, xejn pjaċevoli, frattant nippressaw il-qudiem għax nafu illi l-istess grazzja illi ġarret eluf qabilna se ġor lilna wkoll. Alla huwa fidil u ċertament għaddisna totalment. Pawlu esprima l-konfidenza tiegħu fil-bidu tal-ittra tiegħu lil Filippin meta qalilhom jiena konfidenti li dak li beda xogħol tajjeb fikom se jipperfezzjonah sa-dum ta' Kristu. Se jipperfezzjonah. Jalla din tkun l-istess konfidenza tagħna. Pawlu kien konfidenti illi Alla mhux se jerġa' jibdielu, la darba sejjaħli se jżommni għal Ġesu Kristu. U allura dik il-konfidenza tatina ħajdu hekk tatina il-motiv Alla se jżommni, Alla intrabat miegħi, m'għaliex ħanagħmel, ħanintrabat miegħu. Alla urien nħabtu, m'għaliex ħanagħmel, se nħobbu. Alla tani id-don li ma jtfissirx bil-kliem li l-istess ibnu. U allura miegħu ċertament se jagħtini b'xejn il-bejx kollha. B'dil konfidenza ngħaddu l-qudiem nkunu kapaċi nissuperaw l-oppożizzjoni, il-mibeda tad-dinja, it-tentazzjoni tax-xitan huma x'inhuma. Sakemm Alla l-Missier jirċevina fit-dar eterna tiegħu. Amen.